ħatli qed jirrappreżenta lil xi gruppi oħrajn ħa naraw minn għandna. Level qed irid jistalim għalikom il-koll jien Imam Lejk Ahmed Atif, President tal-Komunità Ahmadija Musulmana. Jien level qed nirringrazzja lil Eċċellenza tiegħu għal din inizjattiva kurjuġuża li naħseb li it was long due. Sabiex noħolqu l-ambjent fejn il-nazzjon jista' jingħaqad flimkien. U jien nirringrazzjah minn qalbi. Nista' ngħid li meta għandna r-rida tajba għal din l-laqda mela flimkien nistgħu naslu għal din l-laqda. Nemmen li l-edukazzjoni hija iċ-ċavetta u mingħajr l-edukazzjoni ma nistgħux naslu x'imkien. Għalhekk jekk ana biex il-nazzjon jingħaqad flimkien, huwa ferm importanti li nnalmu li t-tfal tagħna jfisser laqda. Għaliex għandna ninaqadu flimkien? Għal din nipproponi li ninkludu xi kapitlu fis-silabu ta' edukazzjoni soċjali dwar laqda nazzjonali u affarijiet li huma taġġid komuni. U dawk għandhom biex ikunu maqbula minn kulħadd. It-tieni irid biex ngħid dwar il-medja soċjali. Huwa importanti li nalmu lit-tfal tagħna għax jien dejjem ngħid li żgħażagħ jew it-tfal tagħna huma l-mexxejja ta' għada, huma l-futur tal-pajjiż. Għalhekk huwa ħafna importanti li ninvestu fihom u nalmuhom il-valuri umani, il-valuri sodi u ngħidlhom li meta huma jużaw il-medja soċjali jiktbu xi ħaġa jew jgħidu xi ħaġa għandhom biex jifhmu li l-kelma wkoll ikisser il-persuna min-naħa l-oħra. Jgħidu bil-urdu ngħidu li hemm espressjoni li meta tweġġa' lil xi ħadd b'idejk dan jista' jfiq malajr. Imma meta tweġġa' lil xi ħadd bikliemek dan ma jfix daqshekk malajr. Għalhekk huwa ferm importanti li nifmu levelet u nimxu bil-eżempji tagħna u wkoll nagħlmu lit-tfal tagħna li għandhom biex ikunu prudenti ħafna meta jużaw dawn il-mezzi soċjali. It-tielet jien ngħidu wkoll hemm għandu wkoll xi policy iva hemm liġijiet, imma jien nipproponi li hemm għandu jkun xi policy ibbażat fuq il-valuri. Which should be focused on moral grounds. Sabiex il-nies jużaw il-mezzi soċjali b'mod prudenti. It-tielet jien nipreponi li hemm għandu wkoll xi ġranet nazzjonali fejn il-poplu jista' jingħad flimkien u kulħadd bħala l-poplu magħud nistgħu niċċelibraw dawn il-ġranet tal-laqda nazzjonali. Għax bl-esperjenza tiegħi fu Malta hemm għandna ħafna ġranet li huma ngħidu huma ġranet nazzjonali. Hemm xi ħadd jaqbel fu dan u lieħor jaqblu fu lieħor. Imma m'hemmx xi ħaġa li huwa jew ġurnata li l-poplu kollu jista' jingħaqad flimkien. U naħseb u nipreponi li jekk il-mexxejja jipoġġu madwar il-mejda u jsibu xi soluzzjoni fejn bikonsensus komuni jistabbilixxu jew jiddeċidu xi ġranet jista' jkun wieħed jew tnejn fejn il-poplu jista' jingħaqad u jiċċelibra bħala poplu magħud. Jien ukoll ngħid li nissuġġerixxi wkoll li din il-konferenza ma tkunx level u tal-aħħar konferenza fuq it-tema laqgħa nazzjonali, imma din tkun il-bidu tal-proċess kontinwu
Ashmanista ush nixbu la ada fil giornata imma dinya maratona twila anna bish in kabru unalmu il generazioni sahiha il generazioni futura dan il mod irid naqsem l-esperienza tiegħi li għaliex ngħid dan. It-tifel tiegħi kien fil-kinder u darba konna niġu lura mill-iskola u ra it-tifel Afrikan u għalli papa huwa his brown. Qed tluli le aħna huwa l-bniedem bħalna. U kull darba meta kien jara dak tifel u dejjem kien jgħid u brown. U kont ngħidlu li u le huwa bniedem bħalna. Għalli le papa. Il-ħabib tiegħi fl-iskola jgħidu hekk allura u ma jgħidu l-verità. U dan ħa kważi jinħat sitt xhur biex għax kien tifel żgħar m'għandux tort għax kien fil-kinder. Imma ħadd sitt xhur sabiħ jifhem li huwa l-persuna bħalna mingħajr l-ebda differenza. Għalhekk ngħid li huwa vera importanti li nnalmu t-tfal tagħna u dan huwa proċess kontinwu fil-qosor. Najd li niproponi dawk erba suġġerimenti. Biex ninkludu kapitlu fis-sillabu dwar l-aqda nazzjonali u affarijiet ta' ġid komuni, it-tieni inrabbu il-ġenerazzjoni ta' tfal tagħna bil-valuri morali u hemm ukoll għandu jkun xi policy ibbażat fuq il-valuri. It-tielet konsensus nazzjonali dwar il-ġranet nazzjonali u reba il-dawk il-konferenzi għandhom ikunu fil-futuru wkoll. Nirringrazzjakom minn qalbi. Grazzi lilek. U ħanadu issa għal speaker oħra, l-professur Simon Borċ, li hija ambaxxatura l-azzjoni dwar il-klima. Fl-Università ta' Malta qiegħed tmexxi d-dipartiment ta' liġi dwar l-ambjent u riżorsi għal tur fil-liġi internazzjonali fil-fakultà ta' liġi. Fost affarijiet oħra jew wkoll direttur